L-Awtorità għall-Bini u l-Kostruzzjoni l-BCA nediet l-iskema Irrinova Darek li biha l-pubbliku jista' jieħu sa 15,000 euro biex jirrinova daru, inkluż biex itejjeb l-użu tal-enerġija. F'konferenza tal-aħbarijiet fl-uffiċini tal-BCA fil-Marsa, il-kap eżekuttiv tal-BCA il-Perit Rodrik Bonnici spjega li din l-iskema tottal minn diġà investa fil-proprjetà tiegħu u jrid jirrinova biex iġib aktar sostenibbli u aktar effiċjenti. L-iskema toffri żewġ livelli ta' għajnuna finanzjarja, waħda li tkopri sa 75% tal-ispiża u l-oħra sa 90% skont id-dħul tal-applikant. Din l-iskema tkun relatata ma' xogħol li persuna tista' tagħmel biex il-binja tagħha li diġà mibnija tkun tista' tagħmel intervent fuqha biex tiġi aktar effiċjenti. Fosthom iżid l-insolazzjoni, iżid il-pannelli, iżid il-heat pumps, tibdel l-aperturi. Għandek ukoll jekk inti wkoll ħadd tagħmel x'intervent fuq ġewwa rigward materjali biex naqqas l-iskana mill idħol fil-proprjetà. Il-BCA qalet li l-iskema tottal l-residenzi f'Ħattart, Ħalbalzan, in-Naxxar, il-Mellieħa, l-Imġar, il-Mosta, l-Imtarfa, San Ġwan u San Pawl il-Baħar. Intqal li sa 5 snin oħra l-iskema sa tiġi estiża wkoll għan-nofsinhar u l-Vant ta' Malta, għal Għawdex u mbagħad għall-Punent f'Malta. L-iskema tnediet mill-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma tas-Settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard. Il-Ministru Attard qal li l-għan tal-Gvern u li jsaħħaħ il-livell u l-kwalità tal-bini fil-pajjiż. L-iskema li se tkun qed tgħin f'diversi livelli skont anke id-dħul tal-kopja jew tal-kalla tal-persuna waħedha b'tali mod li nassiguraw li nkunu qegħdin ngħinuhom, ninċentivawhom illi immorru għal soluzzjonijiet aktar effiċjenti u sostenibbli mhux biss biex ikunu jistgħu jgħixu aħjar imma biex ukoll innaqsu l-konsum tal-enerġija, innaqsu l-kontijiet u fuq kollox ikollhom ambjent li jikkontribwixxi għal saħħa aħjar. Ir-Rinova Darek issegwi l-iskema Ixtri proprjetà sostenibbli li l-BCA varat f'Mejju li għadda u li għaliha ġew sottomessi aktar minn 120 applikazzjoni. Ir-Rinova Darek tiftaħ fit-23 ta' Lulju sal-31 ta' Wissu li ġej.